Kulħadd irid jitlaq mill-education. Il-Ministru Clifton Grima ma jridx jisma' jrid jibqa' jiddawwar bi sħabu li huma inkompetenti. Dawn huma l-aħħar leaks li waslu għand Net News mill-qalba taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista illi juri il-mod illi bih il-Ministru Clifton Grima qed imexxi preżentament il-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Isport. Leaks fejn fihom l-ex-Chief of Staff ta' Grima u Kunsillier Laburista fil-Kunsill Lokali ta' Taslima, Ryan Borch, jinstema' jiftaħ qalbu dwar is-sitwazzjoni preżenti taħt it-tmexxija ta' Grima. Borch jisħaq illi il-problemi li dan il-Ministeru qed jaffaċċja preżentament mhux kollha tort tal-Ministru Grima imma parti minnhom huma wkoll tas-Segretarju Permanenti Matthew Vella għaliex fi kliemu dan ma jafx. Madankollu jisħaq illi fl-aħħar mill-aħħar ir-responsabbiltà taqa' fidejn Grima. Education ma naħsibx li mixin tajbin l-affarijiet, però ma naħsibx li kollha tort jew ta' naħseb kultant tort tal-Perm Sek għax ma jafx kif jifieri, imma id-direzzjoni politika u għandu jtija għamlu affarijiet tajbin imma he failed on many other matters. F'dawn ir-recordings Borch jisħaq illi kulħadd irid jitlaq mid-Dipartiment tal-Edukazzjoni għax l-affarijiet ċertament mhux għaddejjin fuq ir-rubini taħt it-tmexxija tal-Ministru Grima, illi sa ftit ta' xurilu l-istess Borch kien il-kap tas-segretarjat tiegħu. Ma jfissirx li affarijiet huma fuq ir-rubini ta' far from it, mhux kulħadd jitlaq mill-education, kulħadd xebam ġew. So something is not right. Dat jaraħħaw l-Ministru fl-aħħar mill-aħħar. Ryan Borch insista li fix-xhur li għaddew kemm il-darba tanta jispjega u jiftaħ għajnejn il-Ministru Clifton Grima sabiex jitranġaw l-affarijiet. Madankollu r-risposta tal-Ministru kienet li taħdaq tasi il-barra għaliex skont Borch huwa jippreferi jiddawwar bi sħabu li huma inkompetenti. Jiena li meta provaj nispjegalu l-problema x'inhi li ta' nis fil-ġempu u neħħini għax ma jistax aċċetta l-verità li nies li huma madwaru ħbieb tiegħu huma nies inkompetenti, dik ir-realtà. Fl-aħħar jiem Net News żvela żewġ recordings oħrajn fejn fihom l-istess Ryan Borch insista li Clifton Grima jrid jiddawwar bi sħabu sabiex ma jkollu lil ħadd min jgħidlu le u għar minn hekk insista illi Chief of Staff tiegħu ma jafx jikteb. Bil-Kunsillier Laburista jinsisti li jekk il-Ministru mhux jinduna bil-problemi li għandu mela postu mhuwiex hemm. Dawn huma recordings u leaks illi urtaw li tmexxija Laburista u l-faxxa ta' Roberta Belatant illi tqabbad l-eks-preżentatur Karl Stanjo Navarra sabiex jattakka lil Borch fuq il-blog estremist tiegħu, tant illi staqsa b'mod mill-aktar vulgari minnu Ryan Borch. Fil-verità, il-Labor jaf tajjeb minnu Borch tantu hekk illi bħalissa apparti li huwa wieħed mill-ftit kunsillier eletti Laburisti f'Taslima huwa wkoll direttur Flames illi minna ftit tal-jemilu ir-riżenja l-eks-deputat Laburista Jean-Claude Micallef.